il-testi għal nibdew il-proċessjoni ta'
li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun mitridint kif issemek fl-art. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik ismak tal-tana, Ġesu li twilet għalina rtikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubietna, ħisna min-nar tal-infern, u ġenna nirreħ kollha l-aktar dak li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek.
Meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Sant Elisabetta. Missierna li jismawiet jitqaddis ismek biex nagħter ikun nitritint kif is-semek fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijiet Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijiet Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijiet Ġesu. نبقى ماشيين وهدفنا هي أطفال ويقع Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijiet Ġesu. It-tielet misteru, meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlem, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun nitritint kif is-semek fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbirka inti fost in-nisa, Ir-raba misteru. Meta sitna Marija ppreżentat lil-bina Ġesu fit-Tempju, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun nitritint kif is-semek fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijiet Ġesu. Marija Santissima, urina l-inti omna għalik isma tal-kana Ġesu li twilet għalina tkun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi jaffrilna d-dubiet neħlisna minn-nar tal-infern u ġenna l-irreħ kollha l-akkallaw li għandhom bżonn tal-għinejna tiegħek. Il-ħames misteru, meta Sittna Marija tinfed il-ġina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mal-tutturi. Missierna li inti fis-smawiet tħaddes ismek tiġi saldnatek, ikun li tritint kif is-semek fl-art. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirkan li fost il-nisa imbirek il-front tal-ġufijiet Ġesu. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirkan li fost il-nisa imbirek il-front tal-ġufijiet Ġesu. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirkan li fost il-nisa imbirek il-front tal-ġufijiet Ġesu. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirkan li fost il-nisa imbirek il-front tal-ġufijiet Ġesu.
Slimalik Marija bil-grazzja memmija l-mulejmiek imbirkan fost in-nisa imbirek il-front ta' ġuftijiet Ġesu. Slimalik Marija bil-grazzja memmija l-mulejmiek imbirkan fost in-nisa imbirek il-front ta' ġuftijiet Ġesu. Slimalik Marija bil-grazzja memmija l-mulejmiek imbirkan fost in-nisa imbirek il-front ta' ġuftijiet Ġesu. Slimalik Marija bil-grazzja memmija l-mulejmiek imbirkan fost in-nisa imbirek il-front ta' ġuftijiet Ġesu. Slimalik Marija bil-grazzja memmija l-mulejmiek imbirkan fost in-nisa imbirek il-front ta' ġuftijiet Ġesu. Slimalik l-mulejmiek imbirkan fost in-nisa imbirek il-front ta' ġuftijiet Ġesu. Jaffilna d-dubiet neħlisna minn-nar tal-infern u ġenna l-irweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-nina tiegħek. O Marija, o Malla u Sultana tal-Konsolazzjoni, permezz tiegħek Alla bat fid-dinja lil Kristu li fih insibu il-vera servantana. Inti li qajt l-aħbar li faraġ tal-qawmin ta' Kristu u stennejt bil-fiduċja kollha il-miġja tal-Ispiritu Santu. Għajnu ta' faraġ u ta' paċi. Induru lejk, Om tana Marija, għaliex biċ-ċintura li trid taqqadna miegħek trid ukoll twassalna u taqqadna ma' ibnek Ġesu. Aħna nduru lejk, O Marija, Om tana l-bnedmin, u nitolbuk minn qalbna it-ton tal-konsolazzjoni sabiex hekk kif turina lil Ġesu Kristu u s-sinjal taċ-ċintura nibqgħu dejjem maqudin ma' ibnek Ġesu u narfu nitlew bil-faraġġ tiegħek biex inkunu waħda wkoll sinjal ta' faraġġ għal xulxin u ma' kulħadd. Amen. Omna Marija, Sultana tal-Faraġġ, itlob għalina. Omna Marija, Sultana tal-Faraġġ, itlob għalina. Omna Marija, Sultana tal-Faraġġ, itlob għalina. Slimalik Marija bil-grazzja memmija l-mulejmiek imbirkan fost in-nisa imbirek il-front ta' ġuftijiet Ġesu. Slimalik Marija bil-grazzja memmija l-mulejmiek imbirkan fost in-nisa imbirek il-front ta' ġuftijiet Ġesu. Slimalik Marija bil-grazzja memmija l-mulejmiek imbirkan fost in-nisa imbirek il-front ta' ġuftijiet Ġesu. Slimalik Marija bil-grazzja memmija l-mulejmiek imbirkan fost in-nisa imbirek il-front ta' ġuftijiet Ġesu. Slimalik Marija bil-grazzja memmija l-mulejmiek imbirkan fost in-nisa imbirek il-front ta' ġuftijiet Ġesu.
l-Iben u l-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma tal-kana, Ġesu li twilet għalina tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna b'nubiet neħlisna minn-nar tal-infern. Kull ġenna l-irmeħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slimanik Marija bil-grazza mija ġrejni xibirkan fost in-nisa imbirek il-frott tal-tiftijiet Ġesu. Slimanik Marija bil-grazza mija l-għolejnija imbirkan fost in-nisa imbirek il-frott tal-tiftijiet Ġesu. Slimanik Marija bil-grazza mija l-għolejnija imbirkan fost in-nisa imbirek il-frott tal-tiftijiet Ġesu. Slimanik Marija bil-grazza mimnija l-mulejnija kim berganti fost in-nisa imbirek il-frott tal-tiftijiet Ġesu. Slimanik Marija bil-grazza mimnija l-mulejnija kim berganti fost in-nisa imbirek il-frott tal-tiftijiet Ġesu. Slimanik Marija bil-grazza mimnija l-mulejnija kim berganti fost in-nisa imbirek il-frott tal-tiftijiet Ġesu. Slimanik Marija bil-grazza mimnija l-mulejnija kim berganti fost in-nisa imbirek il-frott tal-tiftijiet Ġesu. Gloria lil-Mizzi u lil-Iben u lil-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubiet neħlisna minn-nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-vara Slimanik Marija bil-grazza mimnija l-mulejnija kim berganti fost in-nisa imbirek il-frott tal-tiftijiet Ġesu. Slimanik Marija bil-grazza mimnija l-mulejnija kim berganti fost in-nisa imbirek il-frott tal-tiftijiet Ġesu. Slimanik Marija bil-grazza mimnija l-mulejnija kim berganti fost in-nisa imbirek il-frott tal-tiftijiet Ġesu. Slimanik Marija bil-grazza mimnija l-mulejnija kim berganti. O Marija, o Madonna u Sultana tal-Consolazzjoni, permezz tiegħek għallabat fid-dinja lil Kristu, li fil-insibu il-vera servantana. Inti l-għajt l-aħbar bil-dija faraġ tal-qawmin ta' Kristu. Istennejt bil-fiduċja kollha il-miġja tal-Ispiritu Santu. Għajn ta' faraġ u ta' paċi. Induru lejk, Montana Marija, għaliex biċ-ċintura li trid taqadna miegħek, trid ukoll tlassanna u taqadna ma' ibnek Ġesu. Aħna nduru lejk, o Marija, Montana bnedmin, u nitolbuk minn qalbna id-don tal-konsolazzjoni, sabiex kif turina lil Ġesu Kristu u s-sinjal taċ-ċintura,
nibqgħu dejjem maqudin ma' ibnek Ġesu u narfu nintlew bil-faraġġ tiegħek biex inkunu aħna wkoll sinjal ta' faraġġ għal xulxin u ma' kulħadd. Amen. Omna Marija, Sultana tal-Faraġġ, itlob għadna. Omna Marija, Sultana tal-Faraġġ, itlob għadna. Omna Marija, Sultana tal-Faraġġ, itlob għadna. Marija bil-grazzi mimlija l-lejnija kibirkant fost in-nisa kbirek il-frotla kif Ġesu. Slimalik Marija bil-grazzi mimlija l-lejnija kibirkant fost in-nisa kbirek il-frotla kif Ġesu. Slimalik Marija bil-grazzi mimlija l-lejnija kibirkant fost in-nisa kbirek il-frotla kif Ġesu. Slimalik Marija bil-grazzi mimlija l-lejnija kibirkant fost in-nisa kbirek il-frotla kif Ġesu. Slimalik Marija bil-grazzi mimlija l-lejnija kibirkant fost in-nisa kbirek il-frotla kif Ġesu. Salve Regina, Slimalik Sultano, tal-nina ħajħlewa ta' matana Slimalik, lilek inajdu li xana t-turufnati u li teva, lilek nitnedu għahna niribku u nonfu f'dan il-biet ta' dmuħ,
Ejja mela, avukata tagħna dawwarejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-tufnament il-Ġesu. Frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o Pija, o Ħelwa, o Verġin Marija. Itlob għalina qaddieshom Alla biex ikun jisfa' ilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu. Missirna li jinti fis-smawiet itqaddis ismek jiġi saltnatek, ikun li ġedin kif isemek fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzi minnija l-mulejmiet, imbirgħal fil-post il-nisa imbirek il-frotta ġufijek Ġesu. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Għal-erreq tal-Purgatorju, missirna li jitosbok ferra id-dinja għatina nitolbu li il-merti ta' omna, Ommu l-Verġni Marija, niksbu lena tal-ħajja bi Kristu Sidna. Amen.
كنت خليتك ما تكلمش
nitolbu flimkien ikun imbierek Alla, imbierek l-isem il-qaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek għal-kbira u mtalla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tlub glorius tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Farum lejn ġus kollha, servu u